Il-ħadd it-tajjeb. Illum 9 ta' Lulju l-14 il-ħadd ta' żmien matul is-sena nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja ta' San Luqa fiċ-Ċentru Pastorali tan-Nigret fir-Rabat. Jiċċelebraw din il-quddiesa Dun Jimmy Bonnici, segretarju tal-Konferenza Episkopali u rettur tas-Seminarju, flimkien ma' Dun John Bohaġar li jieħu ħsieb dan iċ-ċentru. Sem tal-Missier u Ben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kinsellem il-Father John li l-kom il-komunità li tiċċelebraw hawnhekk fin-Nigret din il-parroċċa tal-Rabat. Sellem ukoll il-dawk kollha li qegħdin jingħaqdu magħna f'dan mument ta' talb, anke permezz dawn il-mezzi, jekk jew ninaqdu flimkien biex ninġabru fil-preżenza ta' biex nfaħruh għal dak li jagħmel hekk fil-ħajja tagħna għall-opra tal-ħolqien, ma fuq kollox illum ukoll ejjew nirċievu l-kelma tiegħu, kelma dejjem li tisfida biex tagħti l-ħajja. Nibdew dil-quddiesa billi narfu li qegħdin fil-preżenza ta' Alla li jħobbna. Inpoġġu qudiemu wkoll in-nuqqasijiet tagħna fejn aħna xtaqna ħabbejna aħjar jew ma rnexxielniex jew inkella nqasna għadna lura jew nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billa ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi bla gbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smuħ. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġiel. Inroddulek ħajra l-glorja. Alla Missier li tista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal b'tagħna. Li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu.
mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. Sidinkom biex tagħmlu intenzjoni partikolari wkoll għal din il-qudiesa, grazzja li nixtiequ nitolbu għalina jew għal ħadd. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek ferħ qaddis. U għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej, ifraħ kemm tifraħ bin Sion, għajjat bil-ferħ bin Ġerusalem. Ara, is-sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ, umli u rikeb fuq ħmar, fuq fellu ta' ħmara, u jeqret il-karru minn Efraim, u żiemel minn Ġerusalem, jinqeret il-qaws tal-gwerra, u jxandar il-paċi lill-ġnus. Il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar u mixmara tal-Eufrat sa trufijiet. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsoriali. Mulej, imbirek ismek għal dejjem flimkien. Mulej, imbirek ismek għal dejjem. Ħanka bregalla tiegħi sultan, u mbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum rrid imbirkek, unfaħra ismek għal dejjem ta' dejjem, flimkien, mulej, imbirek, ismek għal dejjem. Twajjeb ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, ġubitu fuq kull ma' għamel, flimkien, mulej, imbirek, ismek għal dejjem. Kull ma' għamilt irrodlok ħajr mulej, imberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, u s-seta tiegħek jitkellmu flimkien mulej imbirek ismek għal dejjem. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedid tiegħu kollha, twajjeb dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej lil kull min se jaqa', iqajjem lil kull min hu mitluq. Flimkien mulej imbirek ismek għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Paolo Apostlu lir-Rumani. Udi, intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fikom. Jekk xi ħadd ma għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet, iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom, bis-saħħa tal-Ispirtu li jammar fikom. Hekk mela ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem, għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu. Ma jekk tmewtu l-emejjel tal-ġisem bl-Ispirtu tgħixu. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-sema u rejthom li xkejkni.
il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek. Dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art. Għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk oġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lil-ben jekk mhux il-missier. Kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux l-ben u dak li lilu l-ben irid jarafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentanna tliet opportunitajiet kif naraw il-ħajja, sbieħ, fl-istess ħin joffrunna sfida. Jekk l-ewwel parti ġabit li dik l-espressjoni bil-Malti li nużaw kultant u xekk, il-ħuta żgħira qatt ma kielet il-ħuta l-kbira, jew qatt ma belet il-ħuta l-kbira. U nirreferu għalija għaliex għandna l-esperjenza ta' minnu b'saħħtu li jisu ngħidu l-mazz fideh, mhux hekk hu imexxi u jisu ma tistax tieqaflu fil-waqt li l-ħuta żgħira dejjem tibqa' żgħira u ma tista' tagħmel xejn bħal speċi. U allura nsaqsu għaliex Ġesu qiegħed jifraħ illum f'dan il-Vanġelu jgħid infaħrek missier. Infaħrek. Ftit qabel il-Vanġelu jirreferi għal San Ġwan il-Battista li qiegħed fil-ħabs. Erodi li huwa l-b'saħħtu l-ħuta l-kbira fidejh il-mazz u San Ġwan il-Battista qiegħed hemmhekk iktar tard jispiċċa b'rasu maqtuwa. Ftit qabel dal-Vanġelu wkoll naraw nies li qegħdin jirreżistu lil Ġesu, li qegħdin jieqfulu li jisu l-messaġġ tiegħu li qed jipprova jgħaddi mhux qed jifhmuh, mhux qed jaċċettawh. Ġesu wkoll il-ħuta l-kbira biex ngħid hekk deret li eliminatu, Ġesu jispiċċa maqtul. Allura kif Ġesu qiegħed jifraħ, infaħrek missier sit is-sema u l-art? X'inhija l-aħbar tajba, x'inhija l-isfida li qed joffri Ġesu? Naħseb li jekk nadatta ftit l-espressjoni Maltija qed jgħid il-ħuta l-kbira qatt mhu ser tibla lill-Alla. Il-ħuta l-kbira qatt mhu ser tibla lill-Alla. L-ebda Erodi, l-ebda Pilatu u l-ebda ħadd mill-awtoritajiet li jeliminaw lil Ġesu, laqqas il-mewt li deret li hija l-ikbar ħuta li tibla kollox, ma rnexxiela tirbaħ. Imma min-naħa l-oħra Ġesu qed jgħid ukoll li l-ħuta żgħira idduq lill-Alla. Minu ċkejken jiskopri lill-Alla. Hekk anke il-ġest sempliċi li nagħmlu iktar tard l-Ewkaristija fejn aħna fiċ-ċokon jiġi Alla fina, fit-qarbin. Kemm hija aħbar tajba din li l-qalb ċkejkna tesħa lill-Alla fil-waqt li l-ħuta l-kbira qatt ma tibla lill-Alla. Hekk hija stedina biex hekk nitolbu għal dan id-don li jkollna qalb li kapaċi tibqa' sempliċi, tibqa' miftuħa l-Alla li qatt ma timtela biha nnifisha. Ma naħsibx li għax tallimt ftit jew ħafna jew studjajt ftit jew ħafna għax għandi l-esperjenza kbira jew żgħira tal-ħajja, ma ninagħlaqx nibqa' miftuħ biex nirċievi iżjed, biex niskopri iżjed. Kemm jolqtuni dawk il-persuni li hekk anke jkollhom iż-żmien imma jibqgħu interessati fil-ħajja b'sens ta' sorpriża.
Ekk uħut li jiġu jisaqsu, isma' din laqtitni, dina xi tfisser, ġilitkom il-Vanġelu ġieli mill-ħajja. Tinduna li huma nies hekk li għalkemm il-età hija kbira, imma fil-verità fil-qalb tagħhom hemm din il-qalb ċkejkna mhix superva li tibqa' miftuħa biex tirċievi. Ejjew nitolbu l-ewwel nett hekk għal din il-grazzja. Hekk it-tieni esperjenza li għaddilna Ġesu huwa mill-esperjenza tiegħu. Jgħidilna ħadd ma jaraf lill-liben ħlief il-missier u ħadd ma jaraf il-missier ħlief liben. Aħna hawnhekk il-kelma taraf tjuża kelma li fl-Ebrajk tirreferi għal intimità qawwija, tirreferi wkoll għal dik l-intimità bejn il-koppja. Ġifieri hemm sens ta' għarfien li ħireġ mill-imħabba. Wieħed kittieb tas-seklu ieħor jgħid l-essenzjal ma taraħx bl-għajnejn, ma l-essenzjal taraħ bil-qalb. L-essenzjal ma taraħx bl-għajnejn, taraħ bil-qalb. Illum għandna ħafna mezzi biex nistgħu naraw, għandna kamera u x'nafien nista' jien nidħol illum u nara x'qed jiġri f'postijiet oħra fid-dinja, mezzi immedjati. Għandna ħafna mezzi biex aħna nistgħu naraw daqsxejn iżjed. Ma mhux bil-fors biex napprezzaw iżjed. Jista' jkun għandna sens inħossu iżjed f'kontroll. Qisu l-kontroll f'idejna naħsbu għax għandna iktar mezzi. Ma fil-verità li inti tapprezza dik ħirġa mill-kwalità tal-qalb. U Ġesu qed jirreferi għal din l-esperjenza li għandu hu tal-imħabba tal-missier. Il-missier jafu u Ġesu fil-preżenza tal-imħabba tal-missier iħossu ħafna liberu. Hawnhekk ifaħħar il-missier għaliex qiegħed taħt il-ħarsa l-missier. Imbagħad dak li għandu jagħmlu ma jibżax jekk hemm ir-reżistenza minn qed jopponih, ma jibdilx il-prinċipji tiegħu Ġesu. Kemm meta jċaxpulu, kemm meta le, jekk din hija ħaġa tajba, ħanagħmilha x'jiena il-missier iħobbni jafni. U naħseb li hija wkoll stedina biex napprezzaw hekk fejn doqna aħna stess. Hemm persuni li tant iħobbuk li jafuk u fil-preżenza tagħhom tħossok li tista' tkun int. Magħhom tista' taqsam ukoll il-fraġilità tiegħek fejn qed titħabat, fejn ma tafx, fejn għandek diffikultà. Tħoss li m'intix iġġudikat, ma tħoss li inti għandek support. Hemm nies li fil-preżenza tagħhom minkejja li jafu d-djufijiet tiegħek iħobbuk u kapaċi jieqfu ftit miegħek, jgħadruk u jkollhom paċenzja. Jgħidulek kelma ta' ġid anke kultant ta' sfida u minn għandhom toħodha għax taf li jridulek il-ġid. U għalhekk xtaqt ukoll dil-qudiesa niċċelebraw hekk dawk il-persuni li fl-istil ta' relazzjoni bella il-missier u Alla-liben huma wkoll joħolqu spazju sabiħ biex ħadd ieħor jista' jkun hu. Xtieq insemmi żewġ eżempji biss imbagħad ikolkom l-esperjenzi tagħkom. Hekk jolqtuni dawk in-nanniet li fil-preżenza tagħhom in-nepputijiet hekk tant jitgħallmu, tant iħossuhom apprezzati, ukoll jitgħallmu mill-erf tan-nies li ġew qabilhom. Hekk il-kapaċità ta' meta fil-familji tagħna noħolqu spazju daqsxejn iżjed kalm fejn nistgħu nkunu aħna, niġu apprezzati. Min-naħa l-oħra nixtieq ukoll dil-qudiesa niċċelebraw dawk il-professjonisti li joħolqu spazju biex min għaddej minn xi diffikultà, jista' jkun ta' saħħa fiżika, ta' saħħa mentali, ta' problema li qed jaffaċċjaw fuq ix-xogħol fir-relazzjonijiet tagħhom, isibu dal-ispazju fejn dik il-ħaġa jistgħu jaqsmuha, jitkellmu fuqha, ma jħossuhomx iġġudikati, imma anzi isibu dan iċ-ċans li dak li hemm imqalleb fil-ħajja tagħhom joħorġuh ftit iżjed u forsi wkoll imbagħad jieħdu idejat kif jistgħu jaffaċċjaw l-affarijiet aħjar. Hekk hemm jagħtu servizz importanti lilna hekk dawn il-persuni
li jgħinuna mhux biss noħorġu d-djufija tagħna imma nħossuna maħbuba, mhux mormija, mhux iġġudikati. Hemmhekk inkunu qegħdin nixbħu dir-relazzjoni tkellem fuqha Ġesu. Ħadd ma jaraf lill-liben ħlief il-missier. Hekk fl-aħħar nett Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu: ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Kemm għandna bżonn il-mistrieħ, kemm għall-mistrieħ li jiġi minn qalb ħelwa u umli. Hekk moħħi mar fuq dak li nirċievu li mhux ħireġ minn qalb ħelwa u umli. Hekk fi żmien Ġesu li għal din il-ħaġa kienu qed jippreżentaw anke l-kmandamenti li Alla poġġa bħala għajnuna lil poplu biex jiskopri l-libertà, biex iżomm il-libertà tiegħu, fi żmienu qegħdin jiġu mpoġġijin bħala peace, bħala ġudizzju, bħala toqol. U Ġesu qallhom ejjew għandi madma tiegħi ħafif. Għax ħireġ il-kelma tiegħu, il-parir tiegħu, il-perspettiva fuq il-ħajja ħirġa minn qalb ħelwa u umli. Moħħi mar fuq dak li ħireġ minn qalb maġla. Kultant aħna ninqabdu fil-ġirja tal-ħajja, mhux vera? U għalhekk dejjem maġlin. U allura jista' jkun imbagħad il-kelma li nirċievu u li nagħtu għaliex lilek narak żejjed, għax jimmaġġel li nikkomunika lilek li inti żejjed. Ekku kemm hawn min ibati kemm jittaqqa iżjed għaliex flok isib preżenza ħadd li jaqaf daqsxejn miegħu lilek qed narak żejjed xkiel. Hekk nitolbu l-mulej jgħinna wkoll nikkalmaw ftit ħalli mbagħad nieqfu daqsxejn iżjed ma' xulxin. Kultant il-pariri jingħataw minn qalb mimlija kilba. Allura l-parir li qed nagħtik mhux għax l-aħjar ġiet għalik, meta ngħidlek għamel hekk kieku nirrakkomandalek tixtri din jew tagħmel l-oħra, mhux għax l-iktar ħaġa ta' ġiet għalik, imma għax ħa nakkwista iżjed minnha jien. Hekk hemm hawn nies li mweġġajn għaliex jingidmu minn qalb mimlija kilba. Kultant il-qalb tkun irrabjata u allura mbagħad il-kelma li toħroġ minn fomna tkun ta' nuqqas ta' paċenzja, nuqqas ta' sabbar. Hekk allura lilek jista' jkun naħtfek jew ma nagħtikx ċans tispjega daqsxejn ruħek aħjar. Hekk allura dik il-kelma ma sserraħx. Kultant il-qalb tkun superva, nkun mimli bija nnifsi, u l-kelma li nippriedka jew il-kelma li ngħid imbagħad toħroġ bħala kelma ta' superjorità li lilek numiljak li tħossok iġġudikata. Filwaqt li l-qalb ta' Ġesu mhijiex il-qalb maġla, għandu l-paċenzja jistenna u jagħti parir li jagħti għattul. Aħna kultant nagħtu parir biex naġlek issa, neħles u ntaffilek id-batija malajr, imma fit-tul ma tkunx l-aħjar ħaġa. Ġobni dak l-eżempju ta' kif jieqaf miegħek il-professjonist fil-qasam tas-saħħa. Jekk immuru ngħidlu għandi saqajja tuġani u ma jkollux paċenzja, jgħid li jaqtaħħa ħalli solvi malajr, mhux hekk? Mar li d-batija ma tlift riġli, mhux hekk? Jekk ħadd ieħor ma jkollux il-paċenzja li isma' janalizza ftit u jgħid li le m'għandek xejn, imbagħad forsi l-ħsara li hemm tikber u vera jkolli imbagħad naqtaħħa. Imma l-professjonist vera jkollu l-paċenzja, jifhem daqsxejn iżjed, jara l-kondizzjonijiet l-oħrajn li għandi u jgħinni biex nieħu deċiżjonijiet l-aħjar fit-tul. Hekk Ġesu l-qalb tiegħu li hija ħelwa li għandu l-paċenzja. U allura jagħtina pariri li jgħinuna għat-tul. Il-qalb tiegħu mhijiex superva. Qudiemu ma nħossniex kundannat. Anke meta jagħtini sfida dejjem għal-ġid, dejjem għal-ġid. Hekk il-qalb tiegħu mhijiex irrabjata. Hekk il-qalb tiegħu hija ħelwa u umli. Hekk jew ninġabru fil-preżenza tiegħu, infaħruh f'din l-Ewkaristija li Alla hu hekk.
Jekk il-ħuta l-kbira mhux se tibilgħu lill-Alla, imma fiċ-ċokontana nistgħu nirċievu lill-Alla. Jekk jew ukoll inkomplu nofru spazji sbieħ fejn ħadd ieħor jista' jkun komdu biex ħadd ieħor anke meta jitkellem fuq id-diffikultà ma jsibx ġudizzju, ma jsib parir tajjeb u jsib imħabba. Ejjew nitolbu l-qalb tagħna tkun tixbaħ iktar lil ta' Ġesu li hu ta' qalb ħelwa u umli. Sa nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, ibn is-sem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Ibn is-sem mhux magħmul, natura waħda ma' l-Missier, u bih sar kollox. Nisel mismew bi talina l-bnedmin u għal-fidwa ta' għal-ġisem is-selta l-Spiritu Sant, Marija Verġina sar. Salbu ħalina bata ta' Ponzu Pilatu. Fit-tielet jum għamen bejn imwiet skont il-kodba mazz. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħajja. Saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. Fi-Knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawm mill-imwiet bil-ħajja ta' żmien li ġej. L-waqt li nkomplu nfaħru lil Alla l-Missier ejjew ukoll nresqu it-talbiet tagħna. Għax nemnu fit-tiba ta' Alla, resqu quddiemu it-talbiet tagħna. Ejn lill-Papa, lill-Isfijiet u s-saċerdoti kollha sabiex ikunu ikollhom umiltà mal-poplu tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Ejn lis-sidien tad-dinja biex ma jkunux minn dawk li jiftaħru bihom infushom, iżda jkunu kapaċi jbirku l-isem qaddis tiegħek mulej permezz tal-għażliet tagħhom għal ġid tal-popli. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Ejn lil dawk li huma maqbudin fin-nassa tal-istess ġisem tagħhom li qed irassarhom sabiex jinħelsu minnhom infushom u jħallu l-Ispiritu tal-Alla jmexxihom ħajjithom. Nitolbu. Ejn lill-membri ta' din il-komunità sabiex ikunu xhieda ta' Kristu Ġesu biex fl-emil tagħhom ikunu qalb waħda u umli. Nitolbu. Wettaq nitolbuk Sid tagħna dawn it-talbiet sabiex infaħruk dejjem aktar fiċ-ċokontana bi Kristu Sidna.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija issa fina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont tixbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejja kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek permezz ta' Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Bittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħid u l-Ispijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Takar ukoll f'utna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Takar fil-mejtin kollha tagħna mod speċjali għal Ċali u Michael Tanti. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti, ma' San Luqa l-Evanġelista u patrun ta' din il-kappella u l-qaddisin kollha li jgħixu fid-derja tiegħek sa mill-bidu tad-din. Għamel li magħhom faħruk u nsebbu Ġesu Kristu ibnu.
بكريستو مع كريستو في كريستو ينعطى ليلك الله مissir li tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ma' Ġesu nistgħu nistrieħu fil-qalb tal-missier. Nistedinkom biex nitolbu din it-talba bil-qalb. L-istess sentiment ta' fiduċja li kellu Ġesu fil-missier. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalin. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Jitneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf talla li nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li neħħi id-dnub tad-dinja, ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li Ben u l-Ispirtu Santu, immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Qabel intemmu x-xandira tal-lum, infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.